Oħt Richard Cachia Caruana, li l-kumpanija li tagħmel parti minna tissemma sew f'Panama Papers, servit ukoll fuq il-bord tal-Gvernaturi tal-Awtorita għas-Servizzi Finanzjarji, l-Mfsa. Din il-awtorità li f'pajjiżna tirregola s-servizzi finanzjarji u li hija fdata biex tiggarantixxi l-aqwa livelli ta' skrutinju u trasparenza. Oħt Richard Cachia Caruana għamlet dan fl-istess żmien li permezz ta' EMD Advisory Service kienet qed tassisti għad kbir ta' kumpaniji biex jiftħu f'ġurisdizzjonijiet meqjusa bħala tax haven. Dan it-tagħrif żvelah il-portal ta' onenews1.com.mt li kompla jsegwi l-aħħar żviluppi minn Panama Papers. Żviluppi li raw jitfaċċaw numru kbir ta' ismijiet assoċjati mal-Partit Nazzjonalista. Ellul Cachia Caruana inħatret fil-bord tal-Mfsa fl-2008 mill-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek u baqgħet fuq l-istess bord għal numru ta' snin. Fil-fatt spiċċat fil-kariga tagħha fl-2014. Interessanti kif fl-aħħar jiem kien żvelat ukoll li kumpaniji li jaħdem għalihom Tonio Fenek għandhom interessi fil-British Virgin Islands. Lill-kumpanija EMD jagħtiha konsulenza wkoll Richard Cachia Caruana, ex-konsulent ta' Prim Ministri, ambaxxatur u strateġista tal-Partit Nazzjonalista. B'72 kumpanija li EMD hija l-iktar kumpanija li tirrappreżenta interessi ta' kumpaniji u azzjonisti li jissemmew f'Panama Papers. Tant kemm hemm rabtiet ma' kumpaniji li jissemmew f'Panama Papers li fuq is-sit tal-Konsorzju tal-Ġurnalisti saret nota biex tgħid li din il-kumpanija tant tirrappreżenta interessi li ma setgħux jagħmlu grafika kif hemm f'każi oħra bil-għan li kollox ikun spjegat bl-aħjar mod.